kien iċ-ċimiterju tal-Ordni ta' San Ġwan fil-belt ma' ġenb il-Konkatedral. L-isfida biex ikun trasformat f'mużew hija kbira kemm għax jinsab fil-qalba tal-belt u anke għax qed isir fuq sit ta' patrimonju storiku kbir. Fil-programm ta' ġrajiet kurrenti reżumé, il-kap eżekuttiv tal-Konkatedral ta' San Ġwan Tonio Mallija qal il-proċess biex isir proġett bħal dan fil-qalba tal-belt huwa wieħed delikat għall-aħħar u li jaf ibiddel iż-żmien ta' tlestija. From a construction point of view, it's ready. Lest. Tajjeb. Biex lestejna il-construction għamilnieh fit 18 xahar, sena u nofs. Nimmaġinak tgħidli kif jista' jkun għamiltuh f'sena u nofs meta il-mużew propju beda fl-2018. Ġara qabel. Nispjega. Il-mużew biss għamel sentej wieqaf. Ir-riserva tal-artifatti tal-Konkatedral ta' San Ġwan hija ikbar mill-artifatti esebiti, artifatti li ilhom ma jintwerew fil-pubbliku fosthom l-arazzi ta' Perellos. Ġifieri riservi ikbar. Żgur. Biss hemm 29 arazz li qed nibnu sala apposta għalihom li din għandha il-perimetru tal-nava fejn kienu jintramaw biex jintramaw kif kienu jintramaw ġol-katedral. Il-Mużew tal-Konkatedral huwa ġawra li n-nies qed tistenna. Ir-riserva la darba jitlest tal-mużew se tonqos ħafna, l-artifatti kważi kollha se jkunu għal-wiri. Is-Sur Mallija qal li jekk ma jkunx hemm intoppi u sorpriżi, il-mużew jiftaħ fi żmien 30 xahar ieħor. April ħanibdew l-aħħar tappa li hija l-M&Es u l-finishes, il-mechanical and electrical supplies, servizzi u l-finishes. Dal-kuntratt għandu jieħu 30 xahar. Min barra restawru l-bini tal-mużew li l-Fondazzjoni tal-Konkatedral issostni li jollu l-livell tal-istess Konkatedral, dan kollu se jagħti ċans ta' esperjenza ġdida u unika lil viżitaturi. L-esperjenza ħatkun anke s-sit minnu nnifsu. Bħalissa biex iżżur il-katedral ma tistax iżuru f'20 minuta. Tajjeb, biss l-odju għajdi jħodlok sija u nofs. Mbagħad jekk toqgħod inti tinnota tieħu ħafna iżjed, immaġina li ħajkun hemm il-mużew ukoll. Dawk l-artifatti kollha bil-arazzi, bil-kappella ardenti, ċiroferri. Jekk tibda semmi ma tispiċċat. Il-mużew estis mhux biss se jospita 29 arazz tal-Perellos, iżda se jinkludi wkoll spazji għal kappella ardente, l-kodba korali, il-kollezzjoni tal-fidda, l-Bissagru u parti li tlestiet unfetħet iċ-ċentru Caravaggio.